Esis semmiata Radio City, jiena ċalinova nil-għakom mal programm ieħor silta nil-ta' għoma. L-lum għandi mistiden ieħor u forsi ftit u ma dawk li jafu li dan il-mistiden li għanna l-lum ġej propjament mill-Belt Valletta. Din il-persuna mu għahat ħlif il-Sur Norman Lowell. Sur Norman Lowell jiena nir-ringrazzjak li joġbok tilqa l-istedina u tiġi f'dan il-programm. Sur Lowell, propjament, minn fejn inti mill-Valletta joġbok? L-għanis, thank you Charles tal-istedintuni fuq Radio City u tajtuni l-opportunità li għall-ewwel darba nitkellem ftit fuq il-background tiegħi fuq il-formative years ta' bejn sena bejn it-twelid u disa snin il-formative years li huma bit-timbru jien kelli t-timbru tal-Belt Valletta għaliex il-ġenituri tiegħi sija l-Lowells u sija il-Grecs innaħa mama tiegħi it-tnejn mill-Belt għandhom history dating back certainly sa mill-1800s, middle-1800s, mill-Belt żgur, forse qabel għax qatt ma rajt. Jiġifieri, although illi jien twilit il-gżira, Rudarġan u dimeżat u dim il-Marshall Court fej Texas Garage u hekk, f'dawk il-parapetti, jiena twilit hemm għaliex wara li żewġu l-ġenituri tiegħi marru hemmhekk. U nista' ngħid il-gżira jien, Rudarġan, kienet deżolata meta kont niftakar jiena jiġi xi ħadd jixal il-lampieri fit-triq, issa din Rudarġan qed nitkellmu triq prinċipali kienet Coast Road għax ma kien hemm xejn. Ħdejha in-naħa l-oħra ġifieri tal-parapetti sa Manuel Island ma kien hemm xejn. Dara ħamrija li sbaħ ħamrija li qattrajt għadha it-timbrata fuq f'moħħi, ħamrija ħamra. U kont nara l-Manuel Island, il-Bahar Manuel Island u l-Belt mill-gallarija tal-ewwel sular ara Malta kif kien. Ixifier dak is-żmien ma jkollkom dawl elettriku biex nifhem. Il-mejn. Dawl tax-xema jew lampier il-lampa huma l-ejja. Id-djar kellhom imma Rudarġan kienet għada bil-lampiri u ħafna toroq oħra Ponson Street u l-affarijiet oħra. Anyway, mela, Malta kienet hekk, kienet għalieqi biss. U Malta kienet sabiħa ħafna. Però fil-holidays tal-iskejjel kont il-Frerzien u x'iskejjel oħra, kien estensivi dak iż-żmien twal nagħmlu mod kellna holidays mill-aħħar ta' Ġunju sal-aħħar ta' Settembru. Xhur sħaħ, nilagħbu, whatever. Dak kien l-upbringing ta' dak iż-żmien u f'daw il-holidays kont inqatta ħafna minnhom il-Belt man nannu tiegħi li kien bniedem sever, Mose Grek, ġifieri l-papa tal-mami tiegħi, u konna nqogħdu induru l-Belt. Ġifieri jien osservajta sew il-Belt ta' minn 4 snin sa' 9 snin hekk kont nosserva. Il-Belt kienet kellha timbru. Biss il-Beltin kienu kull min mhuwiex mill-Belt anki l-Furjaniżi ta' wara l-muntanji kienu jgħidulhom, it's unbelievable. Ma minnar ma n-offendu l-ħajt. L-impressjoni, kif kienu jitkellmu dak iż-żmien? Dato di fatto. U dawk ta' wara l-muntani, ekk kienu jitkellmu. Kellhom superiority complex. Speċi il-Beltin kienu għalihom il-Beltin biss u daqshekk. U kellhom superiority complex, u kellhom biex. L-ewwel nies tidħol il-Belt, dawk l-oberġi u da' kulħadd libes il-libsa bis-sidrija pulit. L-arkati tal-premier namlu mod jela buċċess tat-tifendi ma s-sibiex ħlifin Eastern Europe illum nies fil-pjazzet jela buċċess is-sibali Moskow, il-Rumanija, il-Bulgarija daw l-post imma l-Belt tana kien dawk l-arkati tal-premier najdu l-om aħna l-premier wara il-reġina Victoria kien mimli kull-jum jela buċċess u nies ta' ċerta stoffa. Kien ikun hemm il-Chess Masters, Captain Attard, Wilfrid Camilleri, Solas,
insomma, guder, and so on. Iġifri kien hemm ċertu marriċ ngħid illi kienu sinjuri dan nies bil-Mercedes u da, imma kellhom ċerta sinjorilità illi forsi llum intilfet. U anke kif kienu jitkellmu l-belt, jiena sal-lum nintaqa' ma' xi ħadd ngħidlu inti mill-belt. Iva, għax. Għax il-mod kif jitkellmu huwa differenti il-choice of words tal-Baltin. Inti k'eżempju. Darba jien kont ma' Gabriel Caruana artist u Antoine Camilleri u morna niklu x'imkien. Morna niklu. U on the way għall-karrozza tiegħi għax kelli karrozza. Għaddejt minn strada stretta u jkun hemm żewġ prostituti tnejn. Politi li bsin, insomma, dress to kill. Aħna għaddejjin, waħda minnhom, kienu tnej fuq is-siġġu, għaddinna bonasera. Min jgħidha bonasera llu? Qas l-avukati? U l-mustaċċuni? Di kienet. Prostituta, arata xej. Il-Latinità, l-Italjanità, kemm kienet sabiħa, bonasera. Dana, it tajt us of in 1950s? No, this was late 60s. Late 60s, di. Ina, sab, kene biktar tranquilla l-ħajja da kizminu. Speċi, in this... Kene differenti. Kene... Ma keneċ, nis ma keneċ maġla, ket najd, like, dak il-holiday, murillu mitfall tana, tijom tletxur holiday jilabu, fl-alii. Għaxum battar ġa l-gżira, mil-gżira sa San Juan, kien għalij il-kaktus kollu. Tintilef emmek, darba n-tlift jien, darba kelli 9 snin jien, u tlajt ma' grupp ta' ġuventur, innaħat għal-mensija kolla najdul. U dal-għan f'daqqa, un tlifna, u għamil sa' nofsi l-lejl hemm dlam ċappa, ma' I couldn't get back sa' Ruda ġan, ara ta' xej, ma tara xej, dlam ċappa, ara Malta kif kienet, kienet pajis mistiku, pajis li actually tintilef fih. Nekxie esperienzi simili meta kun dalek tgħix il-belt fit folitek? Issa, il-belt kif għadt jien il-ġenituri tiegħi jitnejn il-belt. Innaħa tal-mama kienu quddiem joqogħdu f'dar quddiem il-bib laterali ta' il-ġizwiti. Meta ż-żewġet għamlu la tapi taħmar mit-tarġa tad-dar tagħha straight għall-knisja tal-ġizwiti. Kemm qasmet it-triq dak iż-żmien kienx hemm traffiku ta' xejn. Anke meta kont żgħir ngħix il-gżira, ġifieri ngħix il-gżira, konna nlabu l-futbol f'Rudaxxan. Would you believe ma tgħaddix karrozza qatt. Forsi waħda kull 20 minuta, can you imagine, Rudaxxan, nilabu l-futbol. Però, il-belt, dika il-mamma tiegħi minnaħa ta' Archbishop Street, quddiem il-bibeza. Il-papa tiegħi, peress li l-aħħar bomba tal-gwerra laqtitilhom id-dar tagħhom il-Lowells near Hastings, marru fejhem id-dar tal-Katalunja llum, dawk id-djar kbar. U il-mama tal-papa tiegħi li kienet Ingliża Elizabeth qatt ma tkellmet bil-Malti fil-fatt din-nanna tiegħi għandi idea żgħira vaga fuq ħoġorra jiena meta kont għadni really young, imma għadni niftakara li bsa l-iswete sinjorili ħafna. Daw meta daħlu f'id-dar ġabu l-bajjat u meta kont il-bank jiena nintaqa' ma' ħafna klijenti li kienu jafuhom u jirrakkuntaw ili di Norman għalilek il-papa x'ġaralkom meta mortu fid-dar tal-Katalunja u jgħidu ili din ġabu l-bajjat u l-bajjat niżel fil-sellar biex ibajjat u meta telaq għalla b'interpretu għax ma kienx jaf jitkellem għajdu l-sinjor kemm għandha f'nik żbieħ. L-għalfnik għallek kemmu mażbieħ jiġru, għallu flik, aħna ma nrabbux mi. Għalla xieġifiri, għalla ġinġrin, suwed, grizi, kull kulur, għat ma rajt bħalu. Għallu għalma l-nizlu kienu ġriden. Differenza ma jifnik għal-ġriden. U ma ġabu kelb timi, Fox Terrier Malti. Għadu zaħir, ta' kien għadu zaħir, beda jaqbadhom jgħid li d-dadi 6-6.
kien jaqbadu. Pero tant kien emme u kienet vasta sellars emmek ta' dawk id-djar tal-Katalunja u dawk maġembo u ma' vasti sellars imma naddafum dal-kelpe u baqal il-hero dati mi. U tadi, meta kien mur l-iskola l-Baviera, kien hemm dawk il-mijiet ta' studenti, it-timi kien mur miegħu kuljum. U jistennieh, namlu mod jistennieh fil-break ta' fl-offsinar. U kienu jilabu mħatra, minn se jaqbad il-dat timi. Daw kitfal kollha jiġru wara dal-kelb u ħadd ma jaqbdu tant kien aġile. U mbagħad il-Baviera kellha l-ħadid, il-ħadid. Inti tiftakar skola l-Baviera nimmaġinawx. Kellha l-ħadid u dal-kelb meta kien jgħajja b'dawk it-tfal kollha subien jiġru warajh. Kien jaf lit-tnejn minnhom minn dal-ħadid kollu kienu ftit iktar wisajn mill-oħrajn u kien jaqbes u jaddiżbrix minnhom. U kien joqgħod hemmhekk sejf ġewwa għax l-iskola tkun magħluqa. U l-oħrajn it-tfal insomma nistgħu. Kontu tikkustaw insomma. Dadi tiegħi meta kien żgħir mhux jien għax this was before, tifhem this was before. Imma di biex nagħti biċċa stampa ta' kif kienet il-belt. U fil-ħaxija l-belt kienet differenti oħra, ma kienx hawn Paċevil, ma kien hawn xejn, tas-sliema was dead. Kulħadd imur il-belt jippassiġġa stradarjali min jaf kemm intaqgħu miż-żewġin illum li ntaqgħu stradarjali. U kien hawn xi kafe. Tisemmi xi smiet ħabba. Kien hawn xi kafenijiet u da u kien hawn ix-Sherry Rooms illum għalqu South Street, Captain Caruana li kien tal da u Charles Grek. Imma kienet hekk u l-Premier kienu jagħtu serati. Zbieħ ħafna, kantanti, Valente, kien l-Oke. Jien niftakar li f'Pjazza Reġina. Ekku. Kienu kun hemm bandstand hemm u kienu jidoqqu. Ekku. Dak iż-żmien. Naw violinċellista kien wieħed the top violinċello tal-Ewropa. Kien bniedem bravissimu ma nistax nifa. U kienu jiġu nies mill-Italja minna. Li kienu jkunu nies ta' ċerta kien ikollhom xi speċjalità nagħmlu mod kien hemm Taljan ta' saħħa kbira illi l-mejda tal-madum tondi kollha t-top pulzir jew iktar tal-madum kien jagħmel imħatra għal ħmerija dak iż-żmien ħmerija li jaqsama jaqbada b'subaj hekk u hi actually jafax u jkissira għana x-saxħa, jafem. U kien ikun għaw, ħafna minn dan nies, minn għaxi fil-jelab il-karti, ma jirbaħlu ħat, minn ek. Iġifiri kien hemm dat tip ta' entertainment il-belt, tifem. U bat kien hemm il-naħal oħra tal-belt, ġliet, kbir, specialment strada stretta. Bonġej, għalik biex nistaqsik għala fil-fatt. Kif tiftakar xi ġlieda, per eżempju, strada stretta. Ma kont mistieden strada stretta f'dar sinjori li ħafna ta' Coppini, għax kienu jgħodu hemm, two charming sisters, u nisimgħu pandemonju, norġu bil-gallarija fuq ir-raba solari u t-tielet sura, u ġlieda, imma tibu ġlieda ta' bniedem ma jħor, jot nejn kontra tnejn, jot lieta, di kienet folla kontra fuq Taljani, Franċiżi bil-pompom ma fuq rasom, Griegi bl-istalletti mdendlina, xtawke parte mill-uniformi, Ingliżi komando, għatma rajt bħala, minnem fuq, it was a really frightening spectacle, iġveri kienem dal-element u koll il-belt, għattifem, pero u li noll il-belt kienet vibranti ħafna, kienet dik li impressionatni u tatni timbru. U kifat li, bnidem il-belt jien, specialment over 50, ġifiri, narfu minn kif jitkellem. Jina separaj trasport qabel, mhux għax ma kienux trasport pubbliku, għax nimmaġina fi żminek ukoll kienu trasport pubbliku ma dak kun żgħir inti. Però naħseb li kien naqseb frekwendu forsi ċertu nies ma setgħux jaffordjaw li xi karozzi tagħhom. Trasport pubbliku
kien kolorit ħafna x'kull bass kont tiftakara li di għall-ħażebbuġ, di għall-ġużna, u veru ma tkienx dan, però qatt ma stennew is-sija tin-nies laqas ta' dak iż-żmien, if you get what I mean. Ma nagħmlux konnotazzjonijiet politiċi tal-programm mhux intenzjonali. Però kienu ħelwin illi intu ser qatt ma mort nagħmlu motien ser St. Peter's Pool dawk in-naħar tejja su qatt ma mort, for example, aqbad il-bass ir-roż l-orin. Kienu color coded biex niftehmu. Yes, and it was simple, it was colorful. It-turisti jieħdu r-ritratti, jieħdu l-om il-ritratti, għattifem, kienet kolorita, mux uniformi l-ħajja, kienet ħajja pjuttost iktar kolorita u individualista u koll. Kienem traġetti u xek bil-bahar? Yes, of course, u kienu very efficient. Kienem, right up to quite recently, taħġu sal late 50s, possibly late 50s, kienem id-dajsa mil-belt għal-kottonera sewa u mil-belt għal-taslima. And they were sturdy boats, very sturdy, gbar, jifilħu n-nis, jifilħu ġimintajru, fuqom naħseb, ma nafx, mija zgur mitruħ. U kienu b'saħħithom dawk id-dajjes ta' saħħa qed tifhem you feel really safe fihom. U kien hemm dik ir-rieħa pervasive tal-l-oil għax kien kunaw ħafna bastimenti dak iż-żmien u meta konna nomu aħna tfal jew il-cable hawn isfel fejn qegħdin aħna l-cable. Konna naqsmu għal Manuel Island u lura, jonnaħa l-oħra, naħa ta' Santirmu, jonnaħa ta' Santirmu. Konna naqsmu għal St. Angelo, kien kun għaw dis pervasive smell ta' oils, u meta konna najjew, konna nitila fuq xi baga. Fuq xi baga, x'kien għaw ħafna bagi, fiż-żewġ portijiet bagi sadit gbar illi mill-bot darhom tikka, ma mbagħad meta tersaq lehom, joqogħdu 20 tifel fuqhom, ifhimni xi rrid ngħid, hemm massive. U mimli jinsadit u da, u mimli jinsajt, konna nitċabsu bizzajt, u dik ir-riħa ta' zajt, għada fija, you know, għadni, I can, u għaw scotch whisky, mill-Isle of Skye, mill-San Semmi, ma mill-Isle, jitt produċu scotch. Illi kif ixxommu da, u d-duqu, jisek et jarġaj fakrek f'daw ir-ropes. Nimli jinżejt, għalix fly off sky, il-riv, il-streams għaw minn fej jihdu, hemm il-pit, il-faham, whatever, li hu minn fej jiġi żejt after. Allura hemm dik ir-rieħa ta' dalis skotx unika ta' dalis. Qed tifhem, u hekk konna nqattawha, ġifieri clean fun, the only vice kien l-alkohol dak iż-żmien u minu tal-età tiegħi. Kont issib tixtrih liberalment kif tixtrih illum, pereżempju l-alkohol? Of course. L-alkohol. Għarif ngħidlek jien illum il-ġoventu issib tixtrih liberalment l-alkohol. Intom bħala ġoventu dak iż-żmien l-istess kontu ssibu. Iktar minn hekk, it-tfal, they were imdorrijin bl-alkohol, għaliex, għax parti mill-kultura tagħna, anki baby, il-baby meta kien jikbi, il-mama kienet iddaħallu il-titi tiegħu. Il-gazaza. Ġol imbejtu tiegħek, tarak fiqod kwiet. Interessanti. Ġifieri, kienet fina, tifhem, kienet l-alkohol kien xi ħaġa, u għadni niftakar dak iż-żmien, for example, fejn meta konna nintaqgħu Sherry Rooms għaw, South Street. Kienu kun hemm il-Kaptan Sonny Stivala bniedem li tani ħafna history ta' Malta u jfaħħar ħafna lid-daddy ta' Dr. Emmy Bezzina jgħid dak l-ikbar raġel li kien hawn Malta. He was generous, ħallas il-kulħadd għax kien bniedem benestant, id-daddy ta' Emmy kellu xi business ma nafx kienet għand ikun. Shipping or something, I don't, ship chandlers, I think. U da Sonny Stivala dejjem jgħid li da kien l-ikbar galantom li kien hawn Malta Norman id-daddi ta'.
U, bat konna nintaqaw hemm, rrid ngħid xi ħaġa. Jgħidu għadi, jekk tidħol f'dal-postijiet u ma tixrobx, sejn kien, min ma jixrobx. Tannejk, ekkienet, is-sejjing. Lum jixorbu mhux problema. Kien hemm dik il-kultura li jekk ma tixrobx ma tħallas round, ma you're out of it, you're a misfit speċi. No, ma fadlilna 10 minuti. Skużani qed naġle, għax il-ħin kontrejna dan huwa programm ta' 30 minuta. U xtaqt li niftaħ daqs iktar issa, mela it-tfulija tkellimna, dejt it-tfarfar, sil-ġuvni. Forse dejt innamra u kif tajta għall-arti marzjali? X'kien li ġalek? Jiena kont nilab iċ-ċess ħabba l-belt, ħabba l-premier, intqajt ma dawk in-nies jilabu ċess, all the chess champions kont nafhom jiena on a personal basis. U ta' kienu tawni xi kotba llum rarissimi ta' ċess out of print. Però indunajt il-ċess is a lethal game, perikolosissima. Iċ-ċess. Fil-fatt il-chess champions kollha min iġġennen minn għamel suicidju minn it's a very dangerous game. Għax di chess mhux 11 il-plejer qed jilagħbu kontra 11 u għandek skuża il-gowler ma dan lieħor mixtri lieħor għandu saqajh imweġġajn, iċ-chess int kontra ħaddieħor. And it's a battle ta' personalità. U werrit meta ndunajt l-implikazzjonijiet ta' chess jien. At this is too dangerous. Da jekk naħdu bis-serjetà u nidħol fih, it's no good. Allura qbad xi ħaġa ħafna iktar safe li huma l-arti marzjali li kulħadd jaħseb li huma perikolużi, qed tifhem, ma tħadd fl-arti marzjali, impruvjawna ħafna, jiduk fibra. U dejt nagħmel it-tai chi chuan u singi. U dak kif tkoprejt li teżisti skola tal-arti marzjali u ma minn trenjajt kif għax bot? Għax meta tkun trid ħaġa tfittxa ċans, tfittxa. Jiena. Irrid ngħid jiena u Malta trenjajt. Kombinazzjoni meta kont qed infittex l-arti marzjali, kombinazzjoni għax jien kont nkun ħafna mistiedem mal-Ingliżi tu Trifor Squadron apel l-imtar. Mal-armata qed nitkellmu? Mal-armata Angliża, Navy, Kalafrana, insomma, you know, kien hemm dik l-interaction bej il-Maltin u da. Aħna konna nieħdu xi tliet fajliet magħna nagħmlu mod inkunu tliet ġuventu, tliet fajl, illi l-Ingliżi kienu jiġġennu għalihom, kemm għandkom nisa' żbiel, ovvjament aħna a fair exchange is no robbery, konna neħdu ghost bit fajliet Ingliżi, you know. U kien hawn konna rispettaw xulxin ħafna u da u mbagħad indunajt illi wieħed minnhom was a martial arts expert li studja ċwan xo Singapur. U bat miħaw sirna ħbib, maris South Africa, jimmeta darbtej li morti South Africa għattandu, ġifiri kien ospitali, l-ħbiberja tagħna għada sal-lum fil-fatt u għadu jiġi. U Malta. Issa, ħaġa li innotajt, Charles, illi meta kont żgħir jien. It-sijiet tiegħi nagħmlu mod sifru l-Kanada. U kont immur fuq il-Bastions ta' St. Barbara Bastions, Barbara Bastions, hemmhekk hemm fuq, kien ikun ippakkjat ħajja raw dal-liner l-ocean liner sejjer jew għall-Awstralja jew l-Kanada u tara lil dal emigranti kollha libsim sabiħ pulit, you know, kollha under best anke n-nisa li kienu qed jistennihom il-boyfriends tagħhom nagħmlu mod hemm, you know, they used to turn out very beautiful. U kien ikun hemm dik ix-xena strazzjanti kif tajt tal-biki xejru sa kemm il-vapur jeqba' jireġ' mill-port kulħadd ixejjer, kien hawn dik l-għaqda bejn il-Maltin dik l-imħabba. U innutajt illi alla folja marru l-aħjar nies, l-aħjar nies ta' Malta sifru. Kien hawn dal-iżvinament, this loss of blood. L-aħjar nies marru, ma kienux istruiti, ma marrux avukati u notara, u whatever, u periti, marru nies. Illi, pala status kienu ħaddiema, carpenters, ta' dry dogs. Nis ta' snajja. Ta' snajja.
Imma kienu, kellhom l-istoffa fihom, Charles. Meta marru daw, kollha għamlu suċċess 99% minnhom. Mela Malta tilfet l-aħjar nies ta' stoffa, però il-pajjiż, let's face it, il-poplu għadu tajjeb sal-lum. Għax Malta l-Awstralja u l-Kanada ma kienux jieħdu nies deficienti, fimni ġini. Trid tkun b'saħħtek, trid tkun whatever biex jaċċettaw, fim ċini, għax kien hemm dik il-policy. Se kun jagħmlu screening u kollox. Kompletament. Xi kultant minn kien ikun ismar, kienu jneżgħu u jarawlu il-patata, you know, bajda biex jidħol, għax kien hemm dik il-policy dak iż-żmien. Imma this is the truth, you know. U alla folja tlifna dan nies kollha, Malta. Bħajna b'saħħitna, għadna l-lum Malti vinta, whatever, Sergin vinta, da, il-vibralità ta' Malta, di l-enerġija ta' pajjiżna ta' dal-poplu b'saħħtu, l-iktar poplu li jirreżisti l-AIDS, Malta sabu fid-dinja għax għandna Delta 32, peress li aħna neħduha miż-żewġ din hija strik li tissuda kontra. Ċertu Mart. ċertu Mart li joqtol il-kulħat. Malt, u ti, kullum kien, nid-dinja kolla, joħdu għabis from either parent, jol mama, jol papa. No, fazlina, Malta, Malta peress li aħna, kulħat niġu minn xulxin, din iħdu għam it-tnejn. U Malta sabu dal-axħar li jum aħna bħala poplu, l-iktar poplu rezistenti għad-dal-kwalità ta' Mart. Charles, nishtiq nitkellem ħafna iktar imma l-ħin forsi xi darba nitkellem fuq xaġa oħra. No, fallilna tliet minuti bla luq tiegħi b'kollox. Xi ħaġa żgħira oħra. Ix-xerba favorita tiegħek u għal xi darba kellek xi esperjenza paranormali. Fadlilna żewġ minuti. Ix-xerba favorita tiegħi huwa dry sherry li hija xarba ta' ċerta klassi, you know, dry sherry, mhux ċuċata, biex tagħmlu dry sherry, Spanja xerez, biċċa xogħol kbira xi jikber fuq l-muntanji. Dika x-xarba tiegħi, u jiena kelli dak li tgħidilhom Satori, Satori Sudden Illumination, kelli xi darbtejn fej f'daqqa waħda tiġi illuminat u li inti predestinat għal xi ħaġa, tifhem jiena nħossni predestinat għal xi ħaġa kbira. Kulħadd jaf fuqix jiena mitfuħ, jiena rrid insalva ċiviltà Ewropea lill-Ewropa u nħossni li kont predestinat li twiliet għandi xorti li twiliet f'din ġojjel ta' Malta. Li jiena importanti li minn. Of course. U din ġojjel ta' Malta li għajlen sabiħ li determinat li nerġgħu. We take it back to its original pristine beauty. Narġaw namlu l-Malta sabiħa kif kienet. Xi messaġġ tal-aħħar żmien il-miliet għall-semmija tagħna. Fil-qosor ħafna fil-linna minuta. Malta importanti li nsiru nazzjon li niddefendu l-xulxin kif jagħmel ħadd ieħor li naqbżu għal xulxin. Kollaħwa, just 300,000-400,000, ma nistawx neqbaw sejrin b'da divizjonijiet stupidi u dan u l-inawgurajen illi fl-aħħar insiru nazzjon. Iġifieri ikun hemm dik li Jung kien jgħidilha di unconscious, di unconsciousness of a people. Dik. Mela, sur nu l-mġdejt nir-ringrazzjak tal-li joġbok tilqa l-istedina tiegħi u tiġi dan il-programm mis-sensi li niltaqgħu ma'. Eżis semmija jiena ċarli Nova, nispera li ħattu gost tisimaw il dan il-mistiet interessanti li kellna l-lum. Fil-waqt illi nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata t-tajba, jiena natikom appuntament ieħor għal sensiela oħra, ċuwe għal program ieħor minn din is-sensiela niltaqgħu ma'. ċarli Nova, isselmilkom. Saħħa.